Il-provvista tal-enerġija fl-Ewropa huwa suġġett li ilu jħasseb l-Unjoni Ewropea u diversi gvernijiet Ewropej għal bosta snin. Bi kriżijiet bħal maddejja bħalissa bejn l-Ukrajina u r-Russja qed tkompli tikber il-ħtieġa li l-provvista tal-gass fl-Ewropa ma tibqax tiddependi kważi għal kollox fuq ir-Russja. Dan is-suġġett kien ċentrali f'diskussjonijiet bejn il-Ministri tal-Unjoni Ewropea li saru nhar il-ġimgħa fil-Lussemburgu. Diskussjonijiet li waslu biex f'Lulju li ġej se ssir konferenza f'Malta dwar is-suġġett. Konferenza li se jkun jisimha s-sigurtà tal-provvista tal-gass l-irwol tal-iżviluppi fir-Reġjun Mediterran. Il-konferenza se ssir fl-10 u l-11 ta' Lulju. Il-Ministru Konrad Mizzi u l-Kummissarju Ewropew Günther Oettinger qablu dwar il-ħtieġa li jkun hemm bidla fis-sitwazzjoni preżenti. Il-Ministru Mizzi enfasizza l-ħtieġa li l-Ewropa tibda tħares ukoll lejn il-Mediterran għal provvista tal-enerġija tagħha, politika li qed issib ħafna appoġġ. Fil-fatt kien fid-dawl ta' dan li kien hemm qbil li ssir konferenza f'Malta u li fiha se tiġbor 28 Ministru tal-Enerġija fl-Unjoni Ewropea. Magħhom se jingħaqdu ministri minn pajjiżi Mediterranji, il-Kummissjoni Ewropea u msieħba strateġiċi oħra. Il-Kunsill tal-Ministri li ntaqa' nhar il-ġimgħa tenna li l-konferenza ta' Malta se jkun avveniment importanti ħafna u kruċjali biex wieħed jibda jesplora kif l-Ewropa se tibda tneħħi d-dipendenza tagħha fuq ir-Russja. Għandhom ikunu esplorati diversi possibilitajiet fosthom ħażniet tal-LNG, interconnectors u pipelines tal-gass li l-kol jistgħu jiksbu finanzjament mill-Unjoni Ewropea. B'hekk se jkun f'Malta li se jinbeda proċess li llum iktar minn qatt qabel qed ikun meqjus bħala kruċjali għall-iżvilupp tal-Unjoni Ewropea.